Il-bdiewa qed jispiċċaw il-ħaruf tas-sagrifiċċju għan-nuqqas ta' pjanar fil-pajjiż. L-agrikoltura u l-bdiewa ħafna drabi jispiċċaw il-ħaruf tas-sagrifiċċju għan-nuqqas ta' pjanar u għall-kapriċċi tal-pajjiż tagħna. Hekk qal il-koordinatur tal-Għaqda Bdiewa Attivi Malcolm Borge meta tkellem dwar il-qagħda tal-bidja f'pajjiżna fil-programm NetLive u spjega li l-bdiewa tul is-snin intalbu jagħmlu sagrifiċċji kbar bħalma sar fil-każ ta' CentralLink, fil-każ tal-petrol stations li nbnew u issa anke fil-każ ta' 150 tonna fil-matab li l-gvern irid jieħu minn idejn il-bdiewa biex juża għall-iskart. Dan qed jissarraf fil-qerda tal-ftit art li tina l-ikel. Din mhijiex art kwalunkwe, din mhijiex art abbandonata, hija art li qed tipprovdilna l-ikel u allura strateġikament ukoll ma jagħmilx sens li nieħdu l-art agrikola. Borge qal li minn barra hekk fin-nofs hemm ukoll l-għajxin tal-bdiewa u spjega li 70% tal-ikel li nikkonsmaw f'pajjiżna ikollna nġibuh minn barra. U saħaq li jekk inkomplu ninjoraw l-agrikoltura u l-importanza tax-xogħol tal-bdiewa se nkomplu npoġġu lil nafusna f'pożizzjoni vulnerabbli hekk kif qed insiru dejjem aktar dipendenti fuq pajjiżi oħra għall-ikel tagħna. Malcolm Borge enfasizza dan il-fatt u anke l-ħtieġa ta' aktar għarfien. Ara kemm ninsabu f'pożizzjoni vulnerabbli u kull sena li tgħaddi u kull darba li ma neħdux ħsieb il-produzzjoni tal-ikel tagħna qed niġu fiktar pożizzjoni vulnerabbli u l-ironija hija li kważi ħadd ma jitkellem fuqha. Għal fatt li mhux qed issir konsultazzjoni mal-bdiewa, il-koordinatur tal-Għaqda Bdiewa Attivi għalhekk. Il-konsultazzjoni ma teżistim kien. Nimmaġina lanqas mal-bdiewa ma kien hemm 100% u qar minn hekk. Jekk alla ħares qatt jiġri bħalma ġara fil-każ ta' CentralLink, il-bdiewa sabu l-gafef wara l-bib mingħajr ma qalulhom xejn. Il-bdiewa jċemplu li għand il-gafef wara l-bib x'naqbad nagħmel. Jiġifieri la kienu jafu ma fi ħadd tgħaddi triq, la kienu jafu kemm ħajoħdulhom art, ma kienu jafu xejn. Xi ħaġa li qed jipprevedi li se jerġa' jiġri meta ssir il-mina bejn Malta u Għawdex. Borge spjega li l-bdiewa ma jipprovdux biss l-ikel fuq il-mwiet tagħna, imma qed jissalvagwardjaw ukoll spazji miftuħa li tant qed jonqsu f'pajjiżna. Malcolm Borge semma wkoll id-diffikultajiet li jiffaċċjaw il-bdiewa f'dak li juħlas għall-prodotti tagħhom, kif ukoll l-isfida tat-tibdil fil-klima li qed tissarraf f'nixfa mhux normali u li tagħmel xogħol il-bidwi dejjem aktar diffiċli. Matul il-programm u spjega li f'pajjiżna hawn madwar 200 bidwi b'kollox li vera jiddependu fuq l-għeliqi tagħhom.